Il-Gvern ikkonferma li l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija Assumin biss se jkun bejn l-ewwel u l-21 ta' April, iż-żewġ dati inklużi. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi kienet irrakkomandat li l-istaġun jinfetaħ bejn il-15 ta' Marzu u l-4 ta' April. Iżda fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ambjent qal li l-ħin għal kaċċa għas-summena se jkun minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar u l-kaċċa għas-summena matul l-istaġun tar-rebbija se tkun permessa biss għal dawk il-persuni li jingħataw il-liċenzja speċjali. Il-liċenzja speċjali tal-kaċċa fir-rebbija mhix transferibbli u tippermetti biss il-kaċċa għas-sumien u l-ebda speċi oħra. Il-kwota nazzjonali għal kaċċa fir-rebbija tal-2018 hija ta' 5,000 summiena, filwaqt li l-kwota li persuna liċenzjata tista' taqbad hija ta' 5 summiniet f'ġurnata u 10 summiniet tul l-istaġun. L-aħbar toħroġ ġimgħa wara li l-BirdLife wissiet li dawn id-dati jaħbtu mal-eqqel tal-passa. B'reazzjoni għal dan l-istess għaqda permezz ta' stqarrija qalet li l-estensjoni tal-istaġun se tiġi sorveljata mill-qrib. Hija sostniet ukoll li se tkun qed issegwi kull illegalità u tirrapporta fejn ikun hemm bżonn. BirdLife Malta qalet li fl-eqqel tar-rebbija xieraq li ftit mill-kampanja li fadal titkawda mill-pubbliku u mhux biss mill-kaċċaturi.